Sitwazzjoni xejn feliċi fil-Waste F'għawdex. Persuni fit-tmexxija qed jagħtu ordnijiet abbużivi lil ħaddiema ta' taħtom biex jimmanuvraw bil-moħħbi skips potenzjalment kontaminati mill-virus ta' COVID-19. L-skips fejn isiru l-swabs fix-xewkija jittieħdu ħdejn l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex immexxi minn Steward Healthcare fejn imbagħad jitabbew fuq il-vapuri tal-Gozo Channel fit-triqthom lejn Malta dan mingħajr ma jkun iddikjarat il-veru kontenut ta' trak li jġor l-skips lejn inċineratur fil-Marsa. Sorsi li tkellmu ma' in-Nazzjon qalu li min jagħti dawn l-ordnijiet jaf tajjeb li dawn l-skips ikunu potenzjalment ikkontaminati bil-virus li jittieħed bl-aktar mod faċli jekk wieħed jiġi f'kuntatt miegħu. Madankollu persuni fit-tmexxija ta' Wastesurf qed jiġu jaqgħu jqumu. Satanittant il-ħadd filgħodu Wastesurf maħsuda bid-dettalji li ġew żvelati fil-gazzetta Il-Mument ħarġet stqarrija fejn ċaħdet dak żvelat u qalet li mhux minnu li tiffalsifika dokumenti dwar ġar ta' materjal għall-inċineratur ta' Malta u qalet li l-iskart kliniku jinġar skont il-protokolli miktuba li jiżguraw sigurtà assoluta. Finqas minn 24 siegħa wara, in-Nazzjon żvela rapport li impjegat ta' Wastesurf għamel mal-pulizija fil-jiem li għaddew. Fil-fatt, il-ħaddiem marant il-pulizija biex jitlob il-protezzjoni wara sensiela ta' teddid minn persuni fit-tmexxija tal-Wastesurf F'għawdex u żvela magħhom il-martirju li għaddej fil-post tax-xogħol sempliċement għaliex irid li l-affarijiet isiru bis-serjetà u mhux b'abbuż ta' poter aktar u aktar meta f'sitwazzjoni delikata bħal din fejn tidħol is-saħħa u s-sigurtà fil-post tax-xogħol. In-Nazzjon għandu l-ismijiet ta' min qed iwettaq dan l-abbuż serju fil-Wastesurf ta' Għawdex u ta' min qed jeddet lil ħaddiema bl-impjieg tagħhom li jkenċihom u li qed jagħmlilhom ħajjithom infern. Għadu mhux ċert jekk il-Ministeru tal-Ambjent hux jinvestiga dak li ħareġ mill-gazzetti Il-Mument u n-Nazzjon.